even in the darkest and the most heavy and the most difficult situations, if you're willing to look for it, you're going to always find something that is still beautiful there. And that is what the whole point of this book is. Kollox beda 5 snin ilu, meta kienet jivvjaġġa l sena fl-Asja u l-Awstralja f'kapitlu minn ħajtu li jistqar kien pjuttost mudlam. Kont għaddej minn żmien naqra fejn ma kontx kontent, naħseb kien iktar żmien fejn kont mitlu f'ħajti, kont heavy, kont qed noħroġ ħafna, kont the most messy version of myself u għalhekk kont iddeċidejt nsifer għal sena u meta kont hemmhekk indu ngħid li hemm ħafna nies li kienu bħali. Dan l-imrar issewwa rifless fi ktieb u album ġdid, Beautifully Lost, rakkont mill-aktar personali. Jien għad jekk jien ħanikteb fuq dal-perjod ta' ħajti mhux ħanikteb ġed fuq l-affarijiet sbieħ. Ħanikteb fuq l-iktar affarijiet li kienu diffiċli u l-affarijiet li tallimt minnhom li għadhom sal-lum jekk naħseb fuq dawk il-momenti ta' ħajti ngħid imma mnalla ġrow hekk, jew mnalla għamilt hekk, jew mnalla f'dak iż-żmien kont nagħmel dawk iż-żbalji kollha. F'sena li jfissirha bħala mill-aktar diffiċli huwa jistqar li qadef kontra l-mewġ tal-ħajja bittir li dan ix-xogħol jgħin lil ħadd ieħor. Għaddejt ħafna mill-anxiety kont fuq il-medication, għamilt ħafna żmien hekk, so ovvjament hemm ċertu affarijiet personali li it does u naħseb issa aktar u iktar wara s-sena li kelli bżonn nitgħallem ċertu lessons li ma sibx li ħanitgħallemhom dis-sena u ma nafx eżatt il-lessons kollha li għandi bżonn nitgħallem għax għadni bħalissa għaddej minn healing, humaning and healing. Imma jekk dal-ktieb jista' jgħin il xi ħadd ovvjament xi mod jew ieħor biex jibdew jaraw ċertu affarijiet fid-dinja li forsi ma kinux qed jaraw qabel. Ma dik tkun vera dream come true, tkun xi ħaġa li naħseb nista' ngħid li daw il-5 snin kienu kollha worth it għax fil-verità naf I know what pain can come out of these feelings and